L-istqarrija li raġel akkużat bil-qtil ta' messaġġier tal-Bank of Valletta kien tali l-pulizija dwar dan il-każ se tinstema' f'ġuri wara l-Qorti tal-Appell Kriminali laqat it-talba tal-Avukat Ġenerali. James Vella u Christopher Sherry kienu qed jistennew li jgħaddu ġuri dwar il-qtil ta' Alphonse Ferriggi li kien seħħ fit-18 ta' Settembru tas-sena 2000 quddiem il-fera tal-BOV ta' San Juan. Ferriggi kien intlaqat minn tir f'rasu barra l-fera tal-BOV fejn kienet iqassam il-posta interna. Sherry u Vella kienu taw diversi stqarrijiet lill pulizija dwar l-allegat involviment tagħhom, imma waqt is-smieħ tal-provi l-mentaw li l-istqarrijiet ittieħdulhom mingħajr ma nataw id-dritt tal-assistenza tal-avukat qabel u waqt l-interrogazzjoni. Fi 17 Ottubru 2024, Qorti Kriminali laqet it-talba tagħhom ordnat li meta jinstema' l-ġuri l-istqarrijiet li taw lill-pulizija ma jinstemgħux. L-Avukat Ġenerali appella quddiem il-Qorti tal-Appell Kriminali bi smieħ instema' mill-Prim Imħallef Market Kuti u l-imħalfin Edwina Grima u Giovanni Grixti. Peress li Sherry laħaqmiet l-Qorti tal-Appell Kriminali ma komplitx tisma' l-appell tiegħu waqt fil-konfront ta' Vella iddikjarat li għalkemm taqbel mal-Qorti Kriminali li għandhom jitwarbu l-istqarrijiet rilaxxati qabel l-2010 notat li dawn jinsabu riprodotti kelma fl-istqarrija li Vella ta' f'Lulju 2014 fejn kien moti il-jiet tal-assistenza legali anka jekk restritta. Kien għal din ir-raġuni li l-qorti issa ddeċidiet li l-istqarrija li Vella kien tal il-Pulizija f'Lulju 2014 kellha tinżamm fil-ġuri li għad irrid jinstema'. Dwar dan il-qtil kienu nsabu ħatja Joseph Zammit li kien ikkundannat 30 sena ħabs u Richard Grech li kien ikkundannat omru il-ħabs.